Tnieda dokument dwar il-politika lingwistika għas-snin tal-primarja fl-iskejjel kollha ta' pajjiżna. Lan ta' din il-politika hija sabiex tippromuovi u ssaħħaħ il-bilingwiżmu ta' tfal kollha ta' bejn is-7 u l-11-il sena. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola primarja tal-Mostaqa ġie spjegat li dan id-dokument se jara lil ġenituri, l-edukaturi u t-tfal jingħataw il-mezzi biex ikunu protagonisti fil-promozzjoni tal-bilingwiżmu fid-djarhom u f'istituzzjonijiet edukattivi. Dr. Laren Vella, waħda mill-awturi ta' dan id-dokument u riċerkatriċi fih dan l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, spjegat kif dan id-dokument jibni fuq il-politika lingwistika għas-snin bikrin imniedi fl-2016. Aħna nemmnu li kull tifel u tifla għandhom id-dritt u liet li jitalmu l-Malti u l-Ingliż biex huma jkunu jistgħu jimxu iktar qudiem fl-edukazzjoni tagħhom. Jiffoka ħafna fuq l-attitudnijiet biex kull tifel u tifla u ġenituri u edukaturi jkollhom attitudni pożittiva għall-lingwa tagħhom, għall-lingwi tagħhom ukoll ta' tfal kollha biex hekk ikunu jistgħu jimxu l-qudiem fl-edukazzjoni. Huwa importanti li aħna naraw il-lingwi bħala ħbieb, mhumiex edewwa huma lingwi li jistgħu jgħinu lit-tfal kollha biex jimxu l-qudiem. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima innota l-importanza ta' dan id-dokument u tal-fatt li dan jisħaq li t-tfal kollha għandhom jingħataw l-għajnuna sabiex jieħdu sehem f'attivitajiet li jgħinuhom itejbu l-kompetenzi tagħhom fil-Malti u l-Ingliż. Qegħdin naraw dokument li huwa msejjes fuq il-kontribut ta' diversi stakeholders ewlenin fosthom l-edukaturi, il-ġenituri u anke l-istess studenti illi nħarsu fejn permezz ta' din l-istrateġija permezz ta' din il-politika qegħdin nassiguraw illi nagħtu l-għodda kollha neċessarji li tfal tagħna sabiex kollhom il-kmand tal-lingwi li tant huwa importanti u allura nagħtu l-importanza mistħoqqa lill-lingwa Maltija anke lill-lingwa Ingliża u għalfejle għandek diversi lingwi oħra li llum il-ġurnata huma mitkellma ġol iskejjel tagħna u allura naħseb li huma ta' benefiċċju għall-istess studenti tagħna. Intqal ukoll kif it-tfal multilingwi fl-iskejjel ta' pajjiżna jridu jingħataw l-għajnuna biex jitalmu iż-żewġ lingwi uffiċjali ta' pajjiżna.